Mara Maltija ta' madwar 70 sena tilfet ħajjita wara li sabet ruħha f'diffikultà waqt li kienet qed tom fiż-żona magħrufa bħala tal-Fajtata fil-limiti ta' Whitline. Il-każ seħħ ħabta ta' l-10:30 ta' filgħodu. L-anzjana li hi minn Ħażabbar ittellet fuq l-art u ngħatat l-għajnuna minn membri tas-Salib l-Aħmar u tim mediku mmexxi mit-tabib Jonathan Joslin illi wasal fil-post. Madankollu l-isforzi tagħhom kienu kollha għal xejn. Jassistu fl-operazzjoni kien hemm anke uffiċjali mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, membri tal-Pulizija u membri tal-Forzi Armati ta' Malta bl-użu anke ta' helikopter. Net News jista' jikkonferma illi l-anzjana mietet fil-post. Dwar il-każ infettet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat José De Micoli, l-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Din mhijiex l-ewwel traġedja fl-ibħra ta' pajjiżna għal dan is-sajf. Fost l-oħrajn kellna l-mewt ta' Patri Victor Enriquez f'Taslima, il-mewt tal-Addas Awstrijak fix-Xatt l-Aħmar, il-mewt tar-raġel Indjan li tilef ħajtu fil-Bajja Sabiħa f'Birżebbuġa, filwaqt li aktar kmieni dan ix-xahar miet Addas Pollak ta' 78 sena illi ttella mill-baħar f'Wied iż-Żurrieq.